nsallimilkom. Illum l-erba' 22 ta' April, l-erba' tat-tieni ġimgħa tal-Għid. Nistedinkom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nistedinkom titolbu għal dawk li ma jemnux jew li abbandunaw il-fidi tagħhom biex permezz ta' din l-Ewkaristija li se niċċelebraw illum jarfu li l-mulej fil-ħnina infinita tiegħu huwa mħabba. Kif nisimgħu fl-Evanġelu tal-lum, Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna drubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Bil-misteru tal-għid mulej inti ġeddidt in-natura tal-bniedem skont id-dinjità li kellha fil-bidu u lilu mlejtu bit-tama tal-qawmien għall-ħajja. Aħna nġeddu kull sena t-tifkira ta' dan il-misteru fiċ-ċokontana nitolbu ħniena tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh b'imħabba bla tmiem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlijin bil-għira meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom f'ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl l-anġlu tal-mulej fetaħ il-bieb tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: Morru fit-tempju u xandru lill-poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallmu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu, sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-xjugħ ta' Iżrael u bagħad iġib l-apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: Il-ħabs sibnieh imsakkar tajjeb u l-qassisa kienu ħdejn il-bibien. Iżda x'ħin ftaħna ma sibna il-ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu imħassbin fuqhom u fuq x'seta' ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: Dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu l-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġiebhom miegħu, iżda mhux bil-forza għax kienu jibżgħu li l-poplu jħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Xandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom,
u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. L-anġlu tal-mulej jassas madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. ħab lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal li Nikodemu Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-Ibn il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. X'inhi l-aħbar it-tajba? Aħna nisimgħu ta' spiss li bħala dixxipli ta' Ġesu għandna inxandru l-aħbar it-tajba, ma x'inhi? Fil-kliem ta' Ġesu li Nikodemu għandna il-qalba tal-aħbar it-tajba. Metu jgħid Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Kieku kellek tiġbor l-aħbar it-tajba fl-essenzjal u propju f'dan il-kliem ta' Ġesu. Kif jgħid Papa Franġisku fl-eżortazzjoni tiegħu liż-żgħażagħ Kristu jgħix, għandna 3 veritajiet f'din l-aħbar il-kbira. L-ewwel li Alla huwa imħabba bla tarf, li Alla jsalvana permezz tal-mewt u l-qawmien ta' Ibnu Ġesu, u li Alla jagħtina l-ħajja. Ġesu huwa ħaj, Ġesu jgħix u lilna jagħtina l-ħajja ta' dejjem. L-ewwel li Alla huwa imħabba bla tarf. Alla iħobb ila li xu tajjeb u jħobbna għax hu tajjeb mhux għax fina jara t-tajjeb. U aħna maħbuba minn Alla u lilna din timlilna qalbna. U jekk aħna nitbedu minnu, Alla jibqa' jħobbna. U aħna ninkunu qegħdin nitbedu mill-ħabba tiegħu. Aħna ninkunu qegħdin nirrifjutawha. Aħna ninkunu qegħdin nimblukkaw
din l-imħabba tiegħu. Imma Alla jibqa' jħobbna. Alla isalvana permezz tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu kif għadna kif iċċelebrajna ftit ta' ġranet ilu. Hemmhekk għandna proprju din l-aħbar l-ikbar espressjoni ta' mħabba din is-salvazzjoni li jagħtina Alla. U Alla jagħtina l-ħajja. Il-ħajja ta' dejjem li tibda minn hawn u li tkompli lil mill-mewt. Ma jisforzajx fuqna, għalhekk Ġesu jgħid min jemmen. Mhux jgħidilna bil-fors li du tagħmlu hekk, bil-fors irid ikolkom din il-ħajja, imma joffriha lilna biex aħna jkollna tassew il-ħajja ta' dejjem. U meta aħna niftakru f'din l-aħbar it-tajba li semma Ġesu, li wassal Ġesu, nindunaw kemm għandha tifsira sabiħa l-ħajjitna u kemm dejna inwarbu minn moħħna u minn qalbna idejat żbaljati fuq Alla, idejat negattivi fuqu. Ħansemmi eżempju ta' dak li qed ngħixu bħalissa din iż-żmien diffiċli tal-pandemija. Kien hemm min qal dan huwa kastig ta' Alla. Kastig? Min jgħid hekk mhux biss għandu idea żbaljata, imma qed jagħmel insult lil Alla. Kif urina minnu Ġesu. Għaliex qed tgħid li Alla jikkastiga anke min jgħix tajjeb, anke min hu innoċenti, anke min qed jagħti s-servizz tiegħu u jispiċċa jmut bħalma kellna diversi każijiet, jagħti s-servizz tiegħu l-morda u tgħid li Alla jikkastiga. Dan huwa insult. Ma mhux biss, anke ma dawk li jgħixu ħażin, Alla f'din id-dinja hawnhekk mhux jikkastigahom imma jfittixhom, jiġri warahom, joffrilhom l-imħabba tiegħu biex jerġgħu lura. Għax kif qalu fl-Evanġelju ma ġiex biex jikkundanna lill-bniedem imma biex isalva permezz ta' Ġesu. U għalhekk meta għandna din l-aħbar it-tajba nitolbu lil Alla l-grazzja li aħna ngħixuha, nożżuha f'ħajjitna, inkunu konvinti f'moħħna u f'qalbna li Alla lilna jħobbna, li jimlina bl-imħabba tiegħu u nitolbuh biex dejjem niftakru Alla hekk ħabb lid-dinja ġifieri lilek il-kull wieħed u waħda minna li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex permezz tiegħu jista' jkollna il-ħajja ta' dejjem. Ew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumu lejn mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal dawk li jinsabu l-bot minnek jew abbandonaw il-fidi biex inti tmisshom bl-imħabba tiegħek u jerġgħu jersqu lejk ħalli jkollhom tassew il-paċi u l-imħabba tiegħek f'qalbhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha, speċjalment dawk li għaddejjin minn żminijiet diffiċli għalihom għall-familjari tagħhom u għal dawk kollha li qed joffru s-servizz ġeneruż tagħhom biex jagħtuhom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja, l-ewwel mument tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti tilqahom fi ħdanek
u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għadija. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għadija. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Inqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. U Alla dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu ntressaqtna lejk u tajtna semm min natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla għeda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawit l-art mimbija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smawit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru n-nur tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-għawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni
u rroddu lek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi sant ngħatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħħannix fi tiġrib, isdeħlisna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslimu laqda li intrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija.
Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu milli moddi tiegħu timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Rodu ħajr lil-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn iwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum ħatina llum, offrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. La taħħalniex li tiġrib iżda ħlissna mid-dinja. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja, Alla tlaqalina mit-tibin, issa fis-sija ta' mewtana.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna. Ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum magħtina llum, għafrina l-ħbietna bħalma naħfru minn ħati għalina la taħanniex bit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-glorja meta sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum magħtina llum, għafrina l-ħbietna bħalma naħfru minn ħati għalina la taħanniex bit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija Fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Manna tlapalina mit-tbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mutana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mutana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mutana. Gloria lil Missier u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dak li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la taħanix bit-tixrib isteħnissa mid-denja. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' Glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-korri kollha tal-Anġli. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la taħanniex bit-tixrib isteħnissa mid-denja. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tibin, issa u fissija ta' mewtana.
Islima għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlapalina mit-tibin, issa u fissija tal-mewtana. Islima għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlapalina mit-tibin, issa u fissija tal-mewtana. Islima għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlapalina mit-tibin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna għalik jissima talbtana dak li turet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerer kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, taħnina ħajja ħlowa u tamatana, slima lik. Li l-ekinajtu għali xaħna t-turofnati u li teva, li l-ek nitnidu aħna li nifku nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Eja mela avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, urina wara dan t-turofnament li l-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, għaffrina l-bibitna palma nafru minnu ħati għalina. Nataħaniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Dawn ta' dejjem li difu. jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu l-qatt tal-btana, Missier Eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Qaddis Alla, Trinita Qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-Grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, u xebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, kien tal-midinbin, faraġ tal-mniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja aħfrinna li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja itlob għalina Qaddisa Alla.
U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġem Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnissis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. O Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. ċelebrazzjoni tal-Jacob Portelli fuq l-arpa. Infakkarkom li VM2. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada fil-għodu fid-9:30. Grazzi tal-li kontu magħna, inselmilkom.